Persuni li jkollhom kundizzjoni kronika fil-musrana u li tirriżulta f'intolleranza għal qamħ u ċereali oħra huma intitolati għal dqiq gluten free. Iżda dan il-prodott diġà ilu ġimgħa out of stock u baqalu ġimagħtejn oħra żgur biex jerġa' jibda jingħata. One News ikkonferma din is-sitwazzjoni b'telefonata liċ-ċentru tal-gluten free f'Birkirkara. Gluten free flour out of stock. Out of stock? Iva. Meta ġej? Ma nafux ta. Baqalu naqra biex jiġi ġifiri xi 15 days naħseb. Il-ħobs ukoll? Il-ħobs mawx laqqas. Missier li għandu ibnu Siljak spjega ma' One News kif it-tifel bil-fors minn dan it-tqiq irid jieħu. Jitbaxxa d-dem. Il-kondizzjonijiet mhux kollha xorta. Kulħadd jiteħ xorta, fim? Ma huwa allerġiku għat-qiegħ, ma jistax jieħu qiegħ. Bil-fors minnu rridu nixtru jiġifieri. Peress li jinsab out of stock mhux se jkollu alternattiva ħlief li jixtri dan it-tqiq minn butu. Darrit nagħmel ħobża lit-tifel gluten free. Titta mililu għandha waħda fil-ġimgħa. Jiġifieri bej 380 u 5 euros kont titqiegħx tixtri. Jiġifieri kemm tiġi għolja ħobża. Spiża li ma jiflaħx għalija, hekk kif ilu għall-aħħar sentejn mingħajr xogħol. Sa jimbniedem ma naħdemx, nispiċċajt bla xogħol li sentejn. Ma kumpanija waqfuni. Jiġifieri da minn għata relief irrid imur nixtieq tqiegħ sa kemm indu biex nagħmel waħda fil-ġimgħa rrid 4 pakketti fix-xahar biex nagħmel ħobża.